L-odwa tajba, eżiz espressini tana, il-lum bdejna kemxajn zejra tard. Jirsib tobba jiridu xieġibuk. Bix nuri jom li edha, u. Konsidejt bdejna kemxajn zejra tard, il-lum maħlix għanna għadu kif xandar konferenza ta' l-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Joseph Muscat, flimkien ma' Rozjen Kutajjer u Silvio Parnis, għadkom kif segwejtu wkoll. Saru l-10 neqsin 19 il-minuta. Aħna ninsabu f'xandira diretta, grazzi illi tażlu illi segu Espresso. Minissa il-qoddim għandna programm mimli ħafna minn hawn u ftit tal-ħin ieħor niltaqgħu ma' tliet kandidati oħra. Tliet allum li seru jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju li ġej f'isem il-Partit Laburista. Illum miss li niltaqgħu ma' Marion Mizzi, ma' l-Onorevoli Chris Saġus u ma' l-Onorevoli Manuel Mallija fil-ħin li ġej waqt il-programm tagħna Espresso. Illum ikonna u kol Koll Agnes. Ehe. Bonġu tal-ħin. Bonġu. Bonġu. ċaħsra ġimma l-ħora qasa minnija, ma laħħaqnijiex Koll Agnes u ċemplet wahda u għaltlu għajja joħosra daħħanni. Ija, vera, vera. Ma nix ċans. Namlu, nipruvaw l-lum nsibu ħin. Namlu għaw. Peress li l-erba, l-lum l-erba fossil ġimma nipruvaw nsibu ħin u namlu għaw kol. Aktar tarti konna l-mana l-Pawlu zammit il-sezzjoni il-kottoniera mir-ritratti bla dubita xej bħafna u ħafna informazzjoni u b'ritratti li ħafna minnhom ikunu esklusivi għalina. Vera. U l-lum ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar il-ħolma Maltija flimkien ma' Anthony David Gatt. Ser nagħtukom informazzjoni interessanti. Bħalma nagħmlu dejjem aħna dejjem inkomplu naġġornawkom dak kollu li jkun qed jiġri fil-kampanja elettorali għallum l-erba 24 mix-xahar ta' Mejju. Ma l-ewwel infakrukom in-numru ta' l-SMS. Wieħed jissejba tilna messaġġ fuq 5061 5013. Issa jtella ula kemm huwa. Ġalluka tiġa tellaħħuna dal-għodu 5061 5013. Napprezzaw il-kummenti tagħkom, aħna nagħmlu minn kollox biex il-messaġġi li jintom tibatunna aħna nċemplulkom lura kif tistaqsu xi mistoqsija partikolari. Pereżempju konna ħafna jgħidu nisma' fejn nista' nagħmel kuntatt ma' tali mistieden. Jew isma' ma laħaqx ir-riklam partikolari. Tistgħu tuni telephone number jew l-indirizz fejn nista' mmur. Aħna nagħmlu minn kollox biex niwiġbukom ukoll. Taf li l-aħħar darbin tilġallu ketlu tellaħħiela l-opinjonista. Taf li kont qed naraħ fuq il-keċita po tellaħħieli għasra. Agnes Pandolfino opinjonista. Anzi, llum tax nagħmlulek. Illum tax nagħmlulek, ippreparaħ ħila Ġalluka. Agnes Pandolfino, prezentatriċi. Prezentatriċi. Ejju Valletta, tidhom lew Valletta. X'nagħmlu ilek? Ole, Agnes Pandolfino biss. Imma taħt iridu nikbu lek xi ħaġa. Ole, tikteb li xejn, m'għandix bżonn tgħid li jien. Ġib naqra aspejta ġabinna l-Espresso. Meħa ngħidlek x'għamilla Ġalluka, jiktbilha Agnes Pandolfino u taħt ikbilha bla titli. Bla titli, eħe. Mela tella, jista kif itkolla, sta nġibu close up, għaxġi kek titta. Ek titkun, eħe. U dik inħal mandu najċ, un bat mort id-darrajtu bil-keċita. Bil-keċita. Battu sew. Għattu kommu xolu. Għamilili, jas. Issa ntella u ilek u kol, ta' kif tejdu li l-lesta, ntella u ilek u kol. Agnes Pando, emmi, bla titli. Bla titli. Titħalas lej il-kamera, ma? All right. Mux bla tit, ta, bla titli. Bla titli. Mela, natu merħba l-Viktor, bonġu Viktor, merħba l-Ramon, merħba Ramon u l-Charles Zammit, l-lum edin jassistuna unek taħt il-koordinazzjoni ta' Peter Paul, tiġa rajtu jdeħ, l-lum nasib ġeja l-idejn. Tiġa rajna jdejn Agnes għax maġabux fil-bidu. Ah, mux vera, jazbuni maġej, jazbuni absent. Peter ġabinna il-kafe u nirringrazzja l-Pellini, il-kafe uffiċjali tagħna. Nirringrazzjaw ukoll lil daw kollha li jgħinuna biex inwasslu dan il-programm. Ħankompli nsellem lil Bjorn. Eħe, Bonet. Bjorn Bonet il-ġimgħa l-oħra kellu l-birthday. U nsejt ngħidlu happy birthday. Happy birthday, Bjorn! Belated. Ajja, tnaqra forsi jisimek għax kien binas. Għat jaħdew ħafna. Eħe, miskejnu. Orina li jatem, Bjorn. Għarra l-volum, orre, attenti jett, attenti. Għatum erħba l-Lewis Aġus li jkunet jiddarġi l-program fl-imkien ma' Gianluca Falzon u trasmissjoni l-lumieta Justin Paul Grima. Mela, li ser namlu għal li ser nfakrukom naqra il-rigal stilla li aħna għanna fi 30 ta' Ġunju li ġej.
U għalfejn qed ngħid 30 ta' Ġunju. Għaliex 30 ta' mela 3 ta' Ġunju huwa jum importanti. Eh, żgur. Jien bħalissa ma nafx ħaġa oħra ta' ngħidlek id-dritt. X'fuqx imma. Ġara li. Għaddejja xi ħaġa la ġemba. X'inhu għaddej? Dik fid is-sigret se jkun għaddej backstage. Oh billi! Backstage jibqa backstage. Qatt ma jiġi front stage. Ok, sorry! Unbat niktiba fejx il-bok. Kontent ngħid li 30 ta' Ġunju hija l-ġurnata, l-aħħar ġurnata ta' din l-iskeda, ħbieb. U dakinhar se jittella rigal silla. E naraw u intom tistgħu tibgħatu l-messaġġi tagħkom. Dinner ma wej. Mhux dinner, dinner, ejja naraw. Ibgħat SMS bismek u kull jomok fuq 50615. Iva, għalfejn titħaqax ħadd naqra espresso? Eh? Ha, fadal li ftit. Iftaħ il-linji. Jien! Eh, għalax. Ma kif tiftaħhom il-linji? Weja. Iftaħu l-linji, hi. Min jiftaħhom? Gianluca, Bjorn, Luis, Bonet. Kulħadd, kulħadd. Mela, 2-1. 227-915-06. Ta' xi se nagħmlu ħbieb, kompa. Tid ngħidlhom jagħżlu llum. Bejx. Jew jagħmlu l-kompressjoni tal-envelopes. Eħe, jew. Jew tal- handbag, konzerni da bħal. Ejwa, tal-handbag, ejwa. Mela, ġibinna naqra. Eħe, dak li jkun jażel. Eħe, dak li jkun jażel. Ejwa. Tajjeb, l-10 neqsin 12 il-minuta. Emmu, grazzi, Peter. Grazzi. Il-Peter, dal-waqt tidħuħ mikrofonu nuqdu nkellmuh minn wara. Mela, il-handbag, kemm huwa il-prezz tal-handbag, Gianluca jippreparanna x'qalulna sissa, però ser nieħdu l-ewwel telefonata fuq 21-227-915 jew inkella 6, 21 22 71 5 jew inkella 6. Mela, jew tażlu tal-envelop, jew tażlu tal- tal-handbag. Mela, kompetizzjoni handbag sissanna 19 euro 20 euro. Hello? Hello? Nista' nażel tal-envelop sa kjoġbok. Ejdinna x'jismek l-ewwel? Joseph Manġon, ħabi. Joseph Manġon, kif inti Joseph? Kif? Kif inti? Mhux ħażin, grazzi. Narilkom. U titpaxxa. Tara l-Jola. Eh? Nara naqra lilkom il-moraljola. Eh, tara l-inna u titpaxxa. Ma tafx inti. Mhux l-ewwa. Kemm gustos. Mela Joseph. Il-ħin ma taraħx għaddejmahom. Dak l-aqwa aħjar ta'. Għax xi kultant il-ġurnata twila. Mela mhux mal-kameramen kemm jaqirdu. Peter. Peter jeqret, Peter jeqret ħafna. Il-kameramen importanti bżu għalih. Jaraħ twil il-ħin, Peter. Isma' li naqra Joseph. Mela nniżlu għalissa l-handbag. Il-handbag ma nixbdon no. Żommu naqra l-enveloppi. Għażil li envelop. L-aħmar. L-aħmar. L-aħmar kjoġbok. Inti segwina regolari naħseb u xek. Iva. Mela, il-bieraħ l-envelop l-aħmar, ir-risposta kienet tajba għax kellna ta' Lady Diana li konni ngħaddejn naqra biha. Jien naħsebtu baqgħdi insomma ejgli. Mela stenna naqra tittażel ieħor għad nimettilix il-mistoqsija. Mela, kemm il-parroċċa hawn f'Malta attent. F'Malta biss, metlik x'għawdex inkluż, eh? Kemm il-parroċċa? Dejret jgħidilek blezat jew jista' jgħidlek approximately. Hemm xelta jew. Xelta. Eh, ġifier multiple choice. Għażla. Għandek xelta. Ħallu żgħu l-kelma għażla. Mhux xorta, xelta, għażla, multiple choice. Mela hawnhekk qegħdin naraw il-parroċċa ta' San George ħal qormi f'xandira diretta kif il-ħin huwa l-10 neqsin 10 minuti. Issa, kemm il-parroċċa hawn f'Malta? Għażla m'għandekx. Le. Eh, nagħmlu lu għażla. Jekk m'għandix għażla, kif tridi nifhem? Mhux nifvintaw aħna. Eh? Iva. Qatt ma tajn għażla. Fuq il-50. Iva, fuq il-50. Ejja. Iktar. Joseph. 52. 52 parroċċa f'Malta? Le. Iktar. Le. Grazzi, Joseph. Grazzi, grazzi l-segwina. Grazzi l-segwina. Ħanieħdu l-aħħar telefonata qabel immorru għal messaġġ promozzjonali ta' Carmenu, Model Elegance, hemm ser waslilna stock ġdid illum. Iva, iva, stock ġdid grazzi għal Carmenu, nsellem lil Carmenu l-istaff tiegħu li. Dejjem xogħol ġdid Carmenu. Iva, ma naf li jkun qed isegwina bħalissa. Mela. Hello Mary mill-Mokka. Ej, Mary, bonġu, hej! Kif il-pupa? Tajba jien inti tajba!
ومش خازي لا نارا ليلك طيبة آه شهلوة لا ونش جميلي بتاكا من حبهم داخل الكلوري تانك يو هي بالفيوري هي اللوم الفيوري تالو ايه بالفيوري بالفيوري تانك يو هي شكون يومك ميري؟ ميري أبيلا ميري أبيلا أبيلا تاش إش سرت لابتا الانفلوبي؟ ينا الجريس نحسب نافا شيش؟ الجريس الشيليست ها والشيليست كيل شيليست استنى نقرا اللي مغاتي لاب تالانفلوب سيو تالخن مالا ينا قد نفهم انت ما تفهم الهات تا السايم ما نافش قالت لك الشيليست جفري ادى شديد اللي مش تالخن بك دي هاتي لاب اقعد كويتا قالت لك جريس اي دي لا شيليست داك اقعد كويتا هنفتهمو اقعد كويتا هنفتهمو ينجا فهمتا اقعد كويتا تتكلمش ميري ميري قد تسمعني ايه انت لنسرت لاب تال انفلوب سيو تال انفلوب الشيليست هي اهل انفلوب الشيليست اه راجل كم مسلو وو ايه انت تعرف اللي عندي تالضربة الاخرى انت تعرف المسوس مالا مالا تعرف ايه المخ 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 اللي مورغانو يبقى لستس داس سامت وليد المخ خزينة خزينة مال نقص المخ لا مش المخ نقرا ايه دون نو كونشيرتا ما ما كونش ما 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 مورش طيب ميري وقالي لف وقالي لف هاتي فهمتا مين قالي مالي سيد لو ما يفهمش مالا مور ايدلو مور ايدلو ايدلو تسمبين فو التلفزي ايدلو ايدلو اتشايت مور ايدلو مالا دشكيني دشكيني السوقة التنتا خلي يكش سوقة كويتا اوقة التنتا خلي يكش داربا ايوزبوة طيب تارا شكيني ما نساش نيديلك تا اما التنتا ميري عشان لوم الجورناتا وخفنا من يحسب لي فين في كلش تا مور ايدلو جراتسي جراتسي باي Grazie, ciao. Good ciao. Day. Mela, sadan it-tant, nirringrazzja l-telespettaturi tana li mallow li kunu pronti ċemplunna. U nieħu pjaċir, preżempju fil-kastameri, donna staqsiet fuq għall-mistoqsija. Ġifier dikila li ħarġet. Għamlet riċerka. Mela, ħafakrukom naqra fil-paġna tana ta' Facebook għaliex illum kull min qed jikkummenta fuq il-paġna tagħna ta' Facebook illum l-erba'. U allura kull min ikun qed jikkummenta fuq il-paġna tagħna ta' Facebook jagħmel share jew inkella like għandu ċans li jirbaħ pizza u fil-fatt ser norukhom issa minn hawn ftit ieħor qabel imorru għar-riklami. Però li jista' Gianluca forsi jtina naqra il-paġna tagħna ta' Facebook tellajna ritratt ippużajna naqra. Qed inserraħlek mal-pedin. Mela, nistgħu naraw naqra l-Facebook forsi. Mela, oh, here we are. All right. Mela, edin naraw propju. Edin naraw propju ħafna u ħafna kummenti. Grazzi minn qalbna. Grazzi minn qalbna tal-kummenti illi diħlin propju fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mela, naqrawhom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor, però ħammorru għall-ewwel messaġġ promozzjonali għax kollox huwa importanti. Mela hi. Tajjeb, ħa niltaqgħu ma' Karmenu grazzi għal Model Elegance. Saru l-10 u minuta, grazzi lil-Karmenu, grazzi Model Elegance bħalma nirringrazzjaw lil daw kollha li jgħinuna biex inwaslu dan il-programm fid-djar tagħkom. Minn hawn u ftit tal-ħin ieħor jiena nkun qed inlaqgħakom ma' tliet kandidati oħra li ser jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju li ġej f'isem il-Partit Laburista. U minn ħin għal ħin illum ngħidulkom ukoll diversi attivitajiet li hemm preparati tul din il-ġurnata fil-kampanja elettorali bit-tema l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Però għalissa qabel nawguraw happy birthday lil dawk it-telespettaturi li huma parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon. Tajb li naqraw ukoll xi kummenti li jkunu diħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook jiena Koll Agnes. Ġibuha mill-ippjaċir, ġibuha qabel li. Għax inkella jekk ma tidirx tagħmel panic din, ħin. Ġibuha mlu. Ċaj, tu nkun qed daw. Illum taf kemm għandna minn għandu l-birthday? Kemm? Kemm għandna jien naf. Ipprovata. Ħafna jew ftit? Ftit. Wieħed? Tnejn għandha ġifri żgur rebħu bar. Ja ħasra x'ħatrebaħ il-kejk u x'ħatrebaħ. Eżatt, eżatt, eżatt. Issa nawgurawlhom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor u dejjem infakrukom biex tissieħbu parti mill-fan club ta' dawn l-istazzjonijiet.
Mela, naraw naqra xe tiġri fuq il-paġna ta' Facebook, għax għandna ħafna kommenti. Mumma, ħanibdew naqra pass-pass, nibdew mill-ewwel wieħed fidejk. Jennifer Healy, bonġuwejn u sbejħa Agnes, nawgura l-jum it-tajjeb lill-espressini kollha. Thank you, Jennifer. Mary Xrieħa, għaltinna bonġu għal kulħadd. Mary Rose Kutajjar, bonġu l-ġurnata t-tajba għal kulħadd. Jillian, di kude? Kude, naħseb jien. Good dejjem jaħseb. Kuljum, kuljum, kuljum. Nirringrazzjawha lil-Jillian, ma nafx hekk hux kuljum, kude. Għajdinna mbagħad, Jillian. Mela, good morning, beautiful, God bless, ħafna qlub u bows. Romina Camilleri, bonġuwejn, Agnes u l-kru kollu. Kemm hi ħelwa Agnes b'dak il-lipstick aħmar, xi ġmiel kemm jixraq ilha proset u good day tara. Ġiba naqra close up, sur direttur, hi. Ħares naqra l-hemmhekk. Aħjarek, kara. Billi kif kol. Darba l-oħra żajt wieħed Arwin. In-nud ma tantx. In-nud ma tantx eraq li. Aħjar, aħjar hemm. Nud jismu vera. Le, nud. Nud, il-lipstick, kalmonjara għadda. Imma aħjar aħmar, erġu ġibha close up, sur direttur. Aħjar. Għamili dik id-daħqa. Għandix il-lipstick ma snini jew? Għannara, għandik tikka żgħira. Mela, Romina Camilleri għaltinna dak il-messaġġ, Tony Del Ceppo dan ukoll jibgħatilna kuljum. Grazzi Tony Del Ceppo li tkun qed issegwina permezz tal-live streaming. Bonġuwejn u Agnes u l-kru kollu Happy Wednesday dan jibgħatilna mir-Renju Unit. Alla volja ma kitbinniex. Imma nafu minnu issa drajnieh. Betty Mikallef drajnieha wkoll. Bonġuwejn u Agnes kemm intom puliti u grazzi li kuljum iżommulna kumpanija sabiħa ħafna. Inselli għall-espressini kollha numru kbir ta' bla dubju. Grazzi, good day lilkom. Grace Borge Bonello nselmula lil Grace, bonġu kemm intħelu Agnes illum u ħafna bewx, x'għamiltilhom illum. Emily Psajla, bonġu lil kulħadd. Nina Dimek fidejk. Bonġuwejn u Agnes proset kemm intom smart. Agnes illum kollok kuluri, kemm ħelwa din Agnes. Proset pupina. Jien naħseb taf x'ġara, naħseb nar qed nibdew jarawni kera. Allura qed jarawni aħjar, fim? Ħanejdlek hawn, qegħdin f'kampanja elettorali. Isna ħan nippreżentaw xi programm ta' ġurnaliżmu investigattiv dak irrid. Vera, vera. Isna ħan nagħmlu xi programm li ħan uħorġu hekk xi ħaġa esklusiva. Ejwa, vera, veru hekk isna. Hekk isna, hekk isna. Tajbin għal fuq xi frant ta' xi magażin. Isma' bilħa int għax rid nifqalek ħalqek, ngħidlek id-dritt. Isma, hija qosaret moda li ċabċapa fħalq xi ħadd. Għax la tista' tgħidha fuq it-television ngħidha jien, għax waqafni. Il-beraħ kif ġibt il-destini? Mhux illum kellek iġġiba meta jkun hawn jien. Mhux meta se tagħtik. Rrabjajta! Tgħidx, tgħidx mhux se dħallat il-destini miegħek. Miegħi, ismani, miegħi m'għandekx choice, għax jiena imħadna bija tnej l-erba' wieġiba. Il-destini, issek ġibta meta jkun hawn jien. Imma aħna minn arranġament nirringrazzja lit-tim tagħna li kien qed jaħdem anke mal-nisiedna. Għamlu arranġament setet il-bieraħ. Mhux hekk inti għamilt minn kollox imma. Tgħid mhux se ngħidilha le tiġix. Vera ħadd pjaċir li tqajt. Minn kollox għamilt int biex ma tinsertanix. Isma' n-iktar kummenti, għan iktar kummenti, ara kemm daħlu kummenti l-bieraħ. Ja ħasra ħasra minn xegnis fil-ritrat, imma insomma. Le mhux int! Kont għaddejja bil-faċendi, għannaqa ma slaqx fil-mob. Issa nsiduk fil-kas. Għamilli copy u paste u għamilni floating head. F'nofskom. Flok lampshade. Ta' flok xisnabrek. Flok il-kaktus li hemm fid-dubs. Ebbe. Isma li naqra. Għax il-kaktus tniggess, u. Isma li naqra. Għandi iktar kommenti Facebook meta dalodu. Fejn kollha wasalna. Nina Dimek. Helen Jesmond Galia Kalora. Bonġuwejn u Agnes il-ġurnata t-tajba lil kulħadd. Julia Bela, bonġuwejn u Agnes kemm int pulita, good day. Marian Galia, bonġuwejn u Agnes u l-kru kollu. U kemm intom pulitu proset il-programm, proset tal-programm bħal dejjem. U kies fl-aħħar għamletinna. Koni x'kembri bonġu lil kulħadd. Lillian Stewart, bonġu sbieħ.
Rodania Chantar, xiġmil fikom, tibdew l-ġurnata bit-tajjeb, grazzi ommi xiħlew. Kemm jitħlu kummenti. Kemm huma ħelwin. Kemm jitħlu kummenti. Aħna nkunu f'xandira diretta l-10 u 7 minuti. Vera napprezza il-kummenti li jkunu diħlin minant. Radax importanti. Ejwa, sali. Mhux inqabbatta imma. Għaltlek bonġu, looking great, bold, good day, keep up the good work. We'll miss you in the summer. ċan għamlu fil-sajf? Murom. Murom, jenna fem, mur toħroċna. Iktbunna hijak tudunix inkomplu fil-sajf. Toħroċna qra, tista tmur l-Australia fejn id-dandi. Imma l-ura titlaqom il-telespacciaturi. Tmur tom. Titlaq il-telespacciaturi. Nafem, tmur barbecue fil-sajf. Jek ma jisirx fil-sajf, mux minni kun ġejhi. Tmur fil-festi. Ma l-festi ma jkunux fil-ħodu, barbecue ma tamlux fil-ħodu. Wiwa, ma tmur naqra l-bahar ma l-familja fil-ħodu. Qabel il-ħdax, ħabba l-protezzjoni tax-xemx. Tifhem għax wara l-ħdax ix-xemx tkun iktar qawwija u l-protezzjoni qaw tad-Dipartiment tas-Saħħa dejjem jappellaw biex ma mmurux wara l-ħdax. Seli ma jridx jagħmlu hi. Seli għad soppardi, ma jridx jagħmlu, qed nipprova jien. Ejja! Yvonne Frendo, never followed but honestly will try not to miss it as you are something. Well done, f'għajtuni bid-daħ. Kara, erbaħna telespettatriċi ġdida. Espressina ġdida. Bonġu lil-kulħadd, proset tal-programm, good day to all. Katrin Buzotti, għax bissi sema. Sorry, Katrin, għaset ċismek sabiħa. Dorin Buġej, għaltina bonġu beautiful, kem intom ħelwin, naqraw l-axar wieħed tal-issa. Paolo Bongajlas, bonġu Wejnu Agnes, bħal dejjem it-tnej eleganti u dik it-bissima tisra il-qlub. Il-ġurnata tajba lil-kulħadd. Ħanini, kemm huma ħelwin. Mela, ħanifqu naqra hawnhekk mill-kummenti, hemm iktar kummenti u napprezzaw ħafna illi tibatulna l-kummenti ta' kuljum. Nassigurawkom li ma naqrawx online, naqrawx offer, aħna vera. 100% Agnes. U llum infakrukom illi kull min qed jagħmel like, share, jew inkella qed jikkummenta. Fuq ir-ritratt li għadna kif rajna, għandkom iċ-ċans li terbħu pizza jew ftira tradizzjonali grazzi għall-forn tal-awċi. Grazzi ħafna lil dawk kollha li jgħinuna biex anke nrebħu ir-rigali lilkom it-telespettaturi tagħna. Sa dan it-tant insellem lill-awċina li x'naf li jkun qegħdin seguna se jkbinna Valerju naħseb tal-arpa għawdex. Għandu mnejn ġak itbinna wasan nix għalih miskin. Però insellem għall-awċin li naf li jkun qegħdin segwu dan il-programm. Irċevejt anke xi messaġġi minn għawdex u grazzi ħafna li għawdex fil-ħodu. Tazel, espresso u koll. Ara, kella lek li skylight. Ara, xieġmi. Skylight. Li skyline. Xieġmil dal-ħodu. Il-fligu bejn Malta u għawdex. Jina għandi xewqa. Xtixti? Le, vera. U ma nafx kif se naslu għalija. Il-Pita rili nejdu. Li rridu nagħmlu program minn għawdex. Minn għawdex. Ġifri rridu naraw kif se nsibu naqra ta' soluzzjoni. Kif nagħmluh minn hemmhekk. Vera, Pita, rridna ngħidu. Illum l-414 il-programm, naħseb inna nejdu mill-bidu. Rridu nsibu soluzzjoni. Jien irrid inkompli fis-sajf. Nsibu għal kollox nsibu soluzzjoni. Nsibu kompromess. Nsibu kompromess. Taħieb. Għax aħnek, bil-kompromess. Għal kollox hawn is-soluzzjoni fil-ħajja. Ma rrid insellem l-awċin u grazzi li fil-ħodu tażlu lilna. Sa dan it-tant ħammorru biex nawguraw Happy Birthday lit-telespettaturi illi illum jiċċelebraw elu sninhom. Mela. Virtu Ferris. Hello. Mela, din il-ġimgħa sibna ċans biex nagħmluha Koll Agnes and Win kif wednikom. Mela, ċempluli fuq 21 27 915 06 u nilabu naqra flimkien. Min jirbaħ ikollu ċans, min jirbaħ anzi jirbaħ żewġ biljetti bil-Virtu Ferris. Oħra. Hello. Hello. Hello, min inti hi? Hello. Min inti? Jina Luis minn ħaż-Żebbuġ. Luis, minn ħaż-Żebbuġ l-ewwel darba naħseb Luis. Iva, tiffiċli ħafna biex taqbad. Imma qed nieħdu gost li rnexxilek taqbad inti ġdida. Iva, grazzi.
Isma, taf tilaba l-loba? Iva, Iva. Mela nurek il-filmat mill-ewel? Iva, niprovaw. Kollox Iva tajt int, kemm int ħelwa? Istamel, u l-sbaħħaġa. Ejwa, ma jkollok xi tajt maħat. Mhux hekk? Mela nagħmlu l-filmat, oqgħod attenta, ta'? Iva, thank you. All right. Provaj Louis, attenta u. Iva, Iva. Mela, Iva, Iva, kamet nuggusta, kisso għat attenta kif twieġeb taħ. Nanaw, leġitament, nimbidlu. Ew, lew, jek ma tiqismani, jek tirbaħ, tajjeb. Tirbaħ, jek ma tirbaħx ma jkun ġara xej. Prova dar boħra. Daqsik. Mela, tamlinna t-timer, ġalluka. 3 minutes jitil u issa. Mela, fil-bidu tal-filmat, Derraġel ipitter, kien libes flok taċ-ċingi, taf tgħid li x'kulur kien? Pass. Okej. Fhim minnhom der żiemel wara mużiċist bl-accordion. X'kulur kien dan iż-żiemel? Brava. Fejn il-baħar deret mitħna. Veru jew fals li kien hemm? Iva, veru, mitħna. Imma l-mistoqsija kienet veru jew fals li kien hemm mitħna waħda. Iva. Prava, imnalla tajt kollox iwa. Deret tfajla s-suq rota. X'kulur prinċipali kella din ir-rota? Ma tuffi. Il-flok rajtila isfar. Le, mela pass, pass. Pass. Lej l-aħħar tal-filmat deru żewġ persuni jilabu board game. Din il-board game kella il-kaxxi b'żewġ kuluri. X'kienu dawn il-kuluri? Blu abjad. Prava! Prava, rebħet, mela, għax wejet jagħmilli rebħet, rebħet. Iva, stajt kieta. Proset, hi, proset, Louis. Thank you very much, u grazzi ħafna, għaw, proset tal-program. Thank you, li lek, hi, Louis, issa taqtax ta' għalli ikelmuk mid-direzzjoni, ħajoħdu lek id-details biex umbatitok il-regal ta' hi. U tista tara l-answers minn fuq l-iskrim, issa minn fuq il-televiġi. Thank you very much, u good day. Bye, good day, sabiħa. Awguri lil-kulħat. Bye, hi. Ciao, ciao, grazzi. Mela, question one. Fil-bidu tal-film għad-derraġel, ipitter killi bes flok taċ-ċingi kien blu, emmu. Fim minnom der-zimel wara mużiċist kien abjad, ijat emmu kol. Deret mitħna uwa veru li wahda bissem. Deret fajla issu rota, x'kulur prinċipali kella rota kienet bajda. U lej l-aħħar tal-filmat deru żewġ persuni jilabu l-board game u l-kuluri kienu bojot u blu. U hekk rajna l-litratti kollha. Thank you ħafna talli kontu magħna. Issa nagħmlu l-jingle u nħalli f'idejwej.
Koll Agnes and Win bil-kollaborazzjoni ta' Virtu Ferries. Koll Agnes and Win hemmhekk rebaħna aktar telespettaturi u nieħu pjaċir meta nisma' telespettaturi ġodda wkoll. Grazzi li tkunu din issegwu Espresso. Mela 11:17 il-minuta aktar mistiedna nilqa' mejl il-ħabib kollega Anthony David Gatt, which synonym ukoll magħna bonġu. Grazzi tal-istedina tiegħek. U proset ix ngħidlek proset tal-level qoli li ddejjem. Lodwa tajba, eżis espressini tana, illum bdejna kem xejn zejra tard. Jinsib tobba jridu xie ġibuk. Bix nurijom li edha u. Konsidejt bdejna kem xejn zejra tard. Illum maħlix wanna du kif xandar konferenza ta' l-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Joseph Muscat, flimkien ma' Rozien Kutajer u Silvio Parnis, għadkom kif segwejtu wkoll. Saru l-10 nisin 19 il-minuta. Aħna ninsabu f'xandira diretta, grazzi illi tażlu illi segu Espresso. Minissa il-qoddim għandna programm mimli ħafna minn hawn ftit tal-ħin ieħor niltaqgħu ma' tliet kandidati oħra. Tliet allum li seru jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali ta' 3 ta' Ġunju li ġej f'isem il-Partit Laburista. Illum imiss li niltaqgħu ma' Marion Mizzi, ma' l-Onorevoli Chris Saġus u ma' l-Onorevoli Manuel Mallia fil-ħin li ġej waqt il-programm tagħna Espresso. Illum ikonna wkoll Koll Agnes. Eħe. Bonġu tal Bonġu. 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 X'ħasra ġimgħa l-oħra qasam minnija ma laħħaqnijiex Koll Agnes u ċemplet waħda u qalt ejja jo ħosra daħħanni. Ejja, vera, vera. M'għandix ċans. Nagħmlu nippruvaw lilhom insibu ħin. Peress li l-erba illum l-erba fossi l-ġimgħa nippruvaw insibu ħin u nagħmluha wkoll. Aktar tard ikonna magħna lil Paolo Żammit il-sezzjoni il-kottoniera mir-ritratti bla dubi ta' xejn ħafna u ħafna informazzjoni u b'ritratti li ħafna minnhom ikunu esklusivi għalina. Vera. U llum ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar il-ħolma Maltija flimkien ma' Anthony David Gatt. Ser nagħtukom informazzjoni interessanti. Bħalma nagħmlu dejjem aħna dejjem inkomplu naġġornawkom dak kollu li jkun qed jiġri fil-kampanja elettorali għallum l-erba' 24 mix-xahar ta' Mejju. Mal-ewwel infakrukom in-numru ta' l-SMS. Wieħed jissejba tinna messaġġ fuq 5061 5013. Issa jtella ula kemm huwa. Ġalluka tiġa tella ħunna dal-għodu 5061 5013. Napprezzaw il-kummenti tagħkom, aħna nagħmlu minn kollox biex il-messaġġi li intom tibatunna aħna nċemplulkom lura kif tistaqsu xi mistoqsija partikolari. Pereżempju konna ħafna jgħidu nisma' fejn nista' nagħmel kuntatt ma' tali mistieden. Jew isma' ma lħaqx ir-riklam partikolari. Tistgħu tuni telefon number jew l-indirizz fejn issa mmur. Aħna nagħmlu minn kollox biex niwiġbukom ukoll. Taf li l-aħħar darbint il-ġallu ket lu tella ħila l-opinjonista. Taf li kont qed nara fuq il-keċi ta' po tella ħili għasra. Agnes Pandolfino opinjonista. Anzi, llum tax nagħmlulek. Illum tax nagħmlulek, ipprepara ħila ġalluka. Agnes Pandolfino, prezentatriċi. Prezentatriċi. Jew Valletta, tidhom lew Valletta. X'nagħmlu ilek? Ole, Agnes Pandolfino biss. Imma taħt iridu nikbulek xi ħaġa. Ole, tikteb li xejn, m'għandix bżonn tgħid li jien. Ġejb ġib naqra aspejta ġabinna l-Espresso. Meħan ilek x'għamilla ġalluka, jkbilha Agnes Pandolfino u taħt ikbilha bla titli. Bla titli, eħe. Mela tella, xista kif itkollesta nġibu close-up għax dik hekk tittama. Hekk titkun. U dik inhar m'għandu ngħid, mbagħad mort iddarrajtu bil-keċità. Bil-keċità. Battu sew. Għamilili jasra. Issa ntella wilek u koll. Ta, kif tejdu li l-esta, ntella wilek u koll. Agnes Pando, emmi, bla titli. Bla titli. Titħale sej il-kamera, ma? All right. Mux bla titli, ta, bla titli. Ba, bla titli. Mela, natu merħba lil-Viktor, bonġu Viktor, merħba lil-Ramon, merħba Ramon u lil-Charles Zammit, li l-lum edin jassistuna unek taħt il-koordinazzjoni ta' Peter Polt, ġarajtu jdeħ, l-lum nasib ġeja l-lidejn.
Tiġan għajna jdejn Agnes għax maġabux fil-bidu. Ah, mux vera, jazbunni maġeġ, jazbunni absint. Peter ġabinna il-kafe u nirringrazzja l-Pellini, il-kafe uffiċjali tagħna. Nirringrazzjaw ukoll lil daw kollha li jgħinuna biex inwasslu dan il-programm. Ħan kompli nsellem lil Bjorn. Eħe, Bonet. Bjorn Bonet il-ġimgħa l-oħra kellu l-birthday. U nsejt ngħidlu happy birthday. Happy birthday, Bjorn! Belated. Ajja, tnaqra forsi jisimek għax kien binas. Qed jaħdem ħafna. Eħe, miskinu. Orina li qed hemm Bjorn. Naqra l-volum, orre, attenti qed, attenti. Nagħtu merħba lil Lewis għaġuż li jkun qed jidderiġi l-programm flimkien ma' Gianluca Falzon u trasmissjoni llumija ta' Justin Paul Grima. Mela, li ser nagħmlu huwa li ser nifakrukom naqra r-rigal stilla li aħna għandna fi 30 ta' Ġunju li ġej. U għalfejn qed ngħid 30 ta' Ġunju. Għaliex 30 ta' mela 3 ta' Ġunju huwa jum importanti. Eh, żgo. Jien bħalissa ma nifx ħaġa oħra ta' ngħidlek id-dritt. X'fuq x'imħor? Għaxa. Ġarali. Għaddej għaxa ħagħa la ġemba. Xinu għaddej? Tik sfidi s-sigrit, s-sikur għaddej backstage. O billi. Backstage, jibqa backstage. Għatma jieġi front stage. Ok, sorry. Umbat niktiba fejx il-bok. Kodet nejt li 30 ta' ġunju hija il-ġurnata, l-axħar ġurnata ta' din l-iskeda, ħbib. U dakinhar se jittella rigal stilla. Naraw u intom tistgħu tibgħatu l-messaġġi tagħkom. Dinner ma' wej. Mhux dinner, ejja naraw. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-5. Iva, l-fejt titħa għaxħat naqqar espresso? Ħa, fada l-liftit. Iftaħ il-linji. Jien! Għalax. Ma kif tiftaħom il-linji? Uwejja. Iftaħu l-linji, hi. Min jiftaħom? Gianluca, Bjorn, Lewis, Bonet. Kullħat, kullħat. Mela, 2-1. 2-2-7. 915-06. Ta' xie senam l-uħbib, tidnej drom, jazlu l-lum. Bejx. Jow jamlu l-kompressjoni tal-envelopes. Eħe, jow. Jow tal-handbag, konzerni ta' bħal. Ejwa, tal-handbag, ejwa. Mela, ġibinna naqra. Eħe, dak li jkun jazel. Eħe, dak li jkun jazel. Ejwa. Tajjeb, l-10 neqsin 12 minuta. Emmu, grazzi, Peter. Grazzi. Il-Peter, dal-waqt id-duħ mikrofonu n-għodum kelmuħ minn wara. Mela, il-handbag, kemm huwa il-prezz tal-handbag, Gianluca jippreparanna x'qalunna sissa, però ser nieħdu l-ewwel telefonata fuq 21-227-915 jew inkella 6, 21-22-7-9-5 jew inkella 6. Mela, jew tażlu tal-envelop, jew tażlu tal- tal-handbag. Mela, kompetizzjoni handbag sissa għandna 19 euro 20 euro. Hello? Hello? Nista nażel tal-envelop se kioxbuk. Ejdinna x'jismek l-ewwel? Joseph Manġon, ħabib. Joseph Manġon, kif inti Joseph? Kif? Kif inti? Mhux ħażin, grazzi. Naralilkom. U titpaxxa. Tara l-jola. Eh? Nara naqra lilkom il-moraljola. Eh, tara l-inna u titpaxxa. Ma tafx inti. Mhux l-ewwa. Kemm gustos. Mela Joseph. Il-ħin ma tarahx għaddej magħhom. Dak l-aqwa aħjar ta'. Għax xi kultant il-ġurnata twila. Mela mhux mal-kameramen kemm jaqirdu. Peter. Peter jeqret, Peter jeqret ħafna. Il-kameramen importanti bżu għalija. Jaraħ twil il-ħin, Peter. Isma' li naqra Joseph. Mela nniżlu għalissa l-handbag. Il-handbag ma nixbdu no. Żommu naqra l-enveloppi. Għażilli envelop. L-aħmar. L-aħmar. L-aħmar hekk joġbok. Inti segwina regolari naħseb u xek. Iva. Mela, il-bieraħ l-envelop l-aħmar, ir-risposta kienet tajba għax kellna ta' Lady Diana li konni nnaddejn naqra biha. Jien naħsibtu baqgħi insomma ajgli. Mela stenna naqra tittażel ieħor għad nimettilix il-mistoqsija. Mela, kemm il-parroċċa hawn f'Malta attent. F'Malta biss, metlik x'għawdex inkluż, eh? Kemm il-parroċċa? Dejret jgħidilek bleżat jew jista' jgħidlek approximately. Hemm xelta jew. Xelta? Multiple choice. Għażla. Għandek xelta. Ħanużaw il-kelma għażla. Mhux xorta, xelta, għażla, multiple choice. Mela hawnhekk qegħdin naraw il-parroċċa ta' San George ħall-qormi f'xandira diretta kif il-ħin huwa l-10 neqsin 10 minuti.